Fiċriki tal-Partit Nazzjonalista hemm ukoll diverġenzi mhux biss bejn il-fazzjonijiet iżda anki bejn nies li suppost huma għalenija wara il-kap Bernard Gregg. L-aħħar firda li tintensifika hemm dik dwar il-medja tal-Partit Nazzjonalista li fl-aħħar żmien ħadet daqqa wara l-oħra. Iċ-ċirasa fuq il-kejk għamlitha l-Europarlamentari Nazzjonalista Roberta Mezzola li mas-sitla fin Malta kienet diġà qalet li hija kienet lesta biex tikkontesta għall-kap tal-Partit Nazzjonalista. Fuq il-la fin Malta s-sit li għandu interess partikolari fuq l-istazzjonijiet tal-partiti politiċi, Mezzola ġiet rapportata tajt li l-istazzjonijiet politiċi ma kellhomx ikunu hemm għal dejjem u nistgħu naraw fażi fejn dawn jispiċċaw bħala parti mir-riforma. I don't think that when Net TV was set up 20 years ago, the idea was for that channel to last forever. Din id-dikjerazzjoni ta' Mezzola ma niżlet xejn tajjeb mal-ħaddiema tal-Midja Nazzjonalista li ilhom is-snin jintalbu jagħmlu sagrifiċċji nkawża ta' djun kbar li ħonqu lill-Partit Nazzjonalista. Wieħed mill-ħaddiema li ilu snin twal jaħdem fil-Midja nstema' jgħid kellu bżonn taf Mezzola kemm għamilna sagrifiċċji u ħdimna sigħat twal għall-partit. Issa din tiġi tiftaħ ħalqa biex ittelfilna ħobżna. Dan is-sentiment ħarġu fil-beraħ ukoll id-deputat nazzjonalista Karl Guder li jmexxi il-medja tal-partit. Guder taħt kitba ta' Robert Musumeci kiteb li l-medja tal-Partit Nazzjonalista dejjem hemm se tibqa'. Saħaq li jekk tieqa fil-medja tal-Partit Nazzjonalista tkun teddida serja għad-demokrazija. Sa issa l-kap Bernard Gregg għadu siket u ma ddefendix il-ħaddiema tal-medja tal-partit tiegħu. Dan il-fatt taħasseb mhux ftit lil dawn il-ħaddiema li tisostnu l sa issa lanqas il-kap ma ħareġ on u għalihom.